L-ewwel qari. Bidu mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofilu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema, wara li permezz tal-Ispirtu Santu ta' l-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li hu ħaj. F'40 jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-weda tal-missier. Li fuqha għalilhom smajtu x'kont ċettilkom. Ġwanni għammed bl-ilma, immintom fi ftit jiem oħra titamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsew mulej u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael. U weġibhom mhix biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u ż-żmien li l-missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Lodija kollha u s-Sammarija u satru fl-art. Wara li qal dan, huma jħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha, ċaċċbu idejkom. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej il-għoli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daqq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Tela Alla bajjat ta' ferħ. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-glorja, jagħtikom spiritu ta' erf u revelazzjoni biex tarfuh sewwa. U jdawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qis tas-seta tiegħu fina li jemminna, skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu, li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smewwiet, il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss għaż-żmien ta' issa, imma wkoll għal-li ġej. Iva qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li ġismu, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-11 disċiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh,
inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom li natat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-Mulej.